Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità attiva nieda konsultazzjoni pubblika dwar l-Istrateġija għas-Saħħa Sesswali 2025-2030. Fit-tnedija il-Ministru Joe Etienne Abela spjega kif lan tal-istrateġija huwa li tkun inklusiva s-soċjetà kollha inkluż tal-immigranti, persuni LGBTIQ+ u persuni b'diżabilità. Waqt li rimarka li l-ebda strateġija mija perfetta, il-Ministru Abela qal li din l-istrateġija ġiet żviluppata wkoll fuq studju li sar bejn l-2022 u l-2023 dwar l-arfin dwar is-saħħa sesswali, l-attitudni, l-imġiba u l-bżonnijiet tas-soċjetà li qed tinbidel. Spjega li l-istrateġija tiffoka fuq l-edukazzjoni, il-prevenzjoni ta' diversi mart trasmess sesswalment u li jiddaħlu kunċetti ġodda ta' kontraċezzjoni. Diversi metodi li l-gvern les li investi bxejn, ġifieri jkunu available għal-soċjetà tagħna mingħajr ħlas. Qed nitkellem fuq condoms, qed nitkellem fuq contraceptive pills, qed nitkellem fuq anke operazzjonijiet li jsiru biex li jgħoddu bħala kontraċezzjoni. Imma qed nitkellmu wkoll fuq mediċinali li huma importanti biex iwaqfu l-imxija ta' ċertu mart, bħal pereżempju l-HIV. Dwar dan il-Ministru Abela qal lil TVM News li se jsir il-proċess ta' tender biex il-Gvern jakkwista l-PrEP u l-PEP trattamenti għall-HIV li mistennija jibdew jingħataw mingħajr ħlas lejn l-aħħar tas-sena li ġejja. L-istrateġija taħseb ukoll biex jiżdied l-aċċess għat-testijiet tal-HIV. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li Malta jiġu reġistrati rati għoljin ta' mart trasmess sesswalment bħal gonorea, HIV u l-klajmidja li hija waħda mill-aktar komuni. Spjegat li meta persuna tieħu trattament ma tibqax infettiva għal ħaddieħor. Għanna wkoll il-kura fil-kura primarja li xissa anka l-ġeoklinika anka ressaqni anka fil-kura primarja ħalli jkun iktar aċċessibbli. Din hija l-ewwel darba li l-istrateġija s-saħħa sesswali qed tiġi aġġornata f'aktar minn 10 snin bis-sem ta' dawk kollha involuti f'dan il-qasam u issa b'konsultazzjoni mal-pubbliku għax-xarejn li ġejjin.